Fil-mass meeting fl-Imqabba, il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela quddiem eluf ta' nies qal il-manifest elettorali int Malta fost oħrajn se jgħin lil dawk li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom dan hekk kif Gvern ġdid Laburista se jdaħħal il-miżura tal-25% għal dawk li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom u se jidħol f'semm ma' dawn il-kopji b'self. Wieħed jista' jixtri dan is-semm mingħajr imax. Jekk se tixtru l-ewwel dar, ngħinukom b'self ta' 25% tal-valur tad-dar mingħajr ebda imax. Tifrankaw tafu kemm ħbib tiegħi 3 xhur ħlas tal-loan kull sena. U jekk kibret il-familja, u se tkabru d-dar ngħinukom ukoll 15,000 euro fit-taxxa tal-bol se tkunu qegħdin tifrankaw. Il-Prim Ministru semma li bi Gvern ġdid Laburista in-nies jafu fejn sejrin u hawn semma ħemel ta' proposti bħala parti mill-manifest int Malta bl-istudenti se jkollhom stipendji aqwa waqt li żgħażagħ li se jibdew xogħol jew startup mhux se jiġu intaxxati fuq l-ewwel 30,000 euro għal 3 snin. Is-self-employed se nagħtaw 4 xhur bolla lura waqt li l-pensjonanti se jiżdiedu minn tal-anqas 50 euro fil-ġimgħa. Dan fil-waqt li Gvern ġdid Laburista se jagħti super bonus ta' 1,000 euro fis-sena lil ħaddiema. Dr. Abela qal li l-Partit Laburista għandu pjan ċar u ambizzjuż għal qasam tas-saħħa, għall-ambjent u s-settur tal-enerġija. Hawn semma kif ftit tal-jiem ilu ġie siġillat il-kuntratt ta' Manuel Island. Kemm jien kuntent b'dak li għamilna dil-ġimgħa. Issiġillajna l-kuntratt ta' Manuel Island. Il-ħolma tal-poplu. Il-ħolma tal-poplu kienet li dil-gżira tiġi lura għandu. Dik il-ħolma milni għal-proġett tagħna u wettaqnija. Manuel Island issa hija tagħkom. Fl-Imqabba, il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu b'messaġġ b'saħħtu. Il-ħolm tiegħkom irridu nagħmluh ukoll il-proġett tagħna. Il-ħolm tiegħek missier irridu nagħmluh il-proġett tagħna. Il-ħolm tiegħek anzjan li tantajt tal-pajjiżna ukoll irridu nagħmluh il-proġett tagħna għax intom il-koll Malta. Għax aħna l-koll flimkien Malta. Intom Malta u Malta intom. Int Malta, il-ħolma tiegħek, il-proġett tagħna. Grazzi. Grazzi ħafna.